L-intervista se tiġi mwassla lilkom minn Beauty Wisdom u Game Breaker. Antonello Bella jselmilkom u jilqakom għad 59 episodju mis-sensiela l-intervista. L-istaġun 2021-22 tal-futbol Ingliż qed jaffaċċja 6 tim importanti jekk kif iż-żewġ protagonisti ewlenin Manchester City u Liverpool FC ser ikunu qed jisfidaw lil xulxin l-ewwel nhar il-ħadd li ġej fil-5:30 fl-Etihad Stadium għal konfront kruċjali fil-Premier League u mbagħad 6 tim wara nhar is-sibt 16 ta' April City u Reds ser jerġgħu jiltaqgħu din id-darba fl-4:30 ġewwa Wembley Stadium għas-semifinali tal-FA Cup. Biex niddiskutu din il-ġimgħa kruċjali fl-Ingilterra, miegħi għandi rappreżentanti mis-supporter clubs lokali taż-żewġ timijiet in kwestjoni li huma Alexander Kutajja, is-segretarju tal-Manchester City Supporters Club Malta, u Jason Mallija, l-uffiċjal għar-relazzjonijiet pubbliċi tal-Official Liverpool Supporters Club Malta. Infakrukom li jekk tixtiequ tgħaddu l-kummenti tagħkom jew issaqsu xi domanda lil Alexander jew lil Jason, intom tistgħu tagħmlu dan fis-sezzjoni li għandna allaċċata apposta ma' din ix-xandira. Bħas-soltu kien hemm xi lobiet u għandna avvenimenti li wkoll ħajkunu għaddejjin matul dan il-ħamis fil-għaxija daqstant xi ftit aġġornamenti. Nibdew mill-Premier League Darts fejn sissa għandna żewġ lobiet li diġà ntemmew mill-kwarti tal-finali. Peter Wright, iċ-ċampjon tad-dinja, jirbaħ 6-2 kontra Michael Smith, Johnny Clayton jirbaħ 6-1 kontra Joe Cullen, u mbagħad għandna lil Michael Van Gerwen li huwa cover fuq Gary Anderson minħabba li l-Scotchies inqabad pożittiv għal COVID. UEFA Europa League, u mbagħad għanna diġà logħba lesta mill-kwarti tal-finali, Red Bull Leipzig 1, Atalanta 1. Luis Murja li jiftaħ l-iskor fi 17 minuta, autogol ta' Zappa Costa iġib l-affari fid-dro fil-58 minuta. Mbagħad ukoll mill-lejla ser ikollna il-lobiet li ovvjament ser ikunu qed naġġornawkom fuqhom bdew issa mill-UEFA Europa League bejn West Ham u Olympique Lyon u Eintracht Frankfurt Barcellona. Dawk se jkunu aġġornamenti live, hemm ukoll għaddejja l-logħba bejn Braga u Rangers. Mill-UEFA Europa Conference League mbagħad għandna logħba waħda li ntemmet kienet dik bejn il-Feyenoord u l-Slavia Praga li spiċċat fl-iskor ta' 3-3 bit-tim ċek iġib il-draw fil-ħin miżjud fis-96 minuta. Minn din il-kompetizzjoni l-aġġornamenti live l-ħar ikollna ser ikunu fuq il-lob Bodo Glimt Roma u Leicester City PSV Eindhoven ukoll għandna d-dejja l-logħba bejn l-Olympique Marsilja u il-PAOK tal-Greċja. Mela, wara din l-introduzzjoni tajb illi issa niftħu naqra diskussjoni mal-mistednin tagħna għal-lejla, Alexander u Jason. L-ewwel net, grazzi tal-li aċċettajtu li tkunu magħna l-lejla. U nixtieq li nibda l-programm billi nuħu l-ewwel kummenti introduttorji tagħkom dwar din il-ġimgħa kruċjali li ser ikollna fl-Ingilterra. U tajb li forsi tuna nqarendi kont fuq kif ser jaslu it-timijiet rispettivi tagħkom għal din l-sfida. Nixtieq li jibda Alex minħabba l-City ser ikunu home. Grazzi Antonello tal-istint għal dan il-programm. Thank you inti. Manchester City ġejjin. Meħdax ir-riżultat pożittiv għalkemm kellna daqsxejn ndoħdax riżultat pożittiv, kellna żewġ drojiet, kellna daqsxejn wobble, mhux il-performance ta' kienet ħażina. Ir-riżultat għax dakinhar ġifieri kellna nerfu hands down ma fil-futbol. Ixterbaħ it-tiskurja, minna kollox, barra skurjajna, qed nirreferi għal ma' Crystal Palace, jifieri meta ġejna draw u kol ma' Southampton. Imma issa dawk għaddew
waqqajna l-punti u ħallejna il-Liverpool mertu tagħhom ġifieri resqu viċin punt. Imma l-bixja hija pożittiva u ma tistax tgħid li mhijiex pożittiva. Dal-aħħar kellna tliet repi konsekuttivi wkoll u bl-aħħar logħba kienet battikata il-biraħ tlula kontra l-Atletico għax daw iddeċidew ġifieri li jqogħdu jiddefendu logħba sħiħa u titissib kif ħatgħaddi. Kienet tim tajjeb u ma biex terbaħ miegħu trid dejjem ġalek tbati u s-sofri. Il-logħba tipika Simeone ħanejdu hekk. Eżatt. Li għandna tlifna daw l-aħħar 6 ġimgħat. Tlifna li Ruben Dias li għalija huwa pedina importanti, mhux għax bħala plejer biss, għax da s-sena l-oħra l-plejer tas-sena fl-Ingilterra, imma bħala leadership għax inti fuq wara, speċjalment iċ-ċentrali, trid leader. Hemmhekk tlifna leadership skills tiegħu. Però fimni mill-lapp floku għamel l-almu tiegħu ukoll għax fil-fatt Orrajt, aħna xi kultant bħala supporters tas-City, peress li dejjem nattakkaw nara xi expose, però bħala defense tinqas tim lejna fil-Premier issa. Lejna 18 il-go biss. Issa il-players u da ilhom jgħidu it-tnejn li huma kemm il-City u kemm il-Liverpool li kull logħba hija final. Tittafronta bħala finali. Ma tistax tiżloq biex it-tim li ieħor qiegħed lest biex jieħu l-punti. bħall-oħrajn, tkun final bħall-oħrajn. Bħal-maġara. Il-tim, pero il-tim tagħna fimni għandu l-esperienza daw l-lobiet li nalabu daw it-tip ta' lobiet. Żmien twilu nemmen li daw l-lobiet ħajqum għall-okkażjoni. Taħt Guardiola, il-mentalità dejjem rebbieħa, dejjem noħorġu għal-rebħ, Guardiola qatt ma jgħid taffejja qatt ma t-tim, qatt ma ngħidu ħirġina drajja, ħirġina rebħ. Issa 95% taħdem, ġili ma taħdimx. Però ħirġin, mentalità rebbieħa, ħirġin biex nerbħu. Diku, ma fimni. Jien naħseb li ħanaslu forma mhux ħażin, ħanajdu hekk. Forma tajba. Jason? Nsellem lek Antonello, grazzi tal-istedina, nsellem l-Alex tal-Manchester City wkoll. Iva, kif għal tajjeb Alex, ovvjament, jiena nżid li iktar nara assomaljanza qawwija bejn żewġ timijiet fis-sens illi jekk tara l-aħħar 10 snin, naħseb illi il-Manchester City kien it-tim illi dejjem improvja u dejjem żied. Ovvjament il-Liverpool minn meddu ġie Klopp dal-aħħar 5-6 snin tista' tgħid l-iktar l-aħħar 4-5 snin qisu konna l-unika tim li fil-verità konna qrib ħafna tas-City. Kien hemm drabi li rbaħna aħna u kien hemm drabi li aħna tlifna. Jiġifieri fil-verità naħseb illi iż-żewġ coaches għandhom mentalità kif qal Alex bħal Guardiola huwa Jurgen Klopp ukoll, jiġifieri aqqas tgħaddilek mill-kurrituri ta' moħħok li tipprova tgħid illi inti kienet xi forma ta' draw jew xi ħaġa, ġifieri Liverpool joħorġu dejjem biex jerfu. Diffiċli ħafna biex tippredikja xi ħaġa, jiġifieri huwa naħseb ikun qed tażarda żejjed li tgħid isma' dat-tim għandu leġ aħjar jew inqas mill-ieħor. Jiġifieri nara ħafna simuljanza bejniethom minha. Jiġifieri f'kull repart. Naħseb illi Liverpool apparti bħal ma City wkoll ġejjin minn run tajba kemm Champions League u anka fil-League, jiġifieri kif qal tkellimna aħna sa ftit żmien ilu konna anke 9 punti taħt, illum qegħdin punt. Naħseb illi jista' jiġri kollox, hemm l-unika żgħira vantaġġ ovvjament li tkun qed tilgħab away, ovvjament dejjem hemm dik in-nara żvantaġġ, biss jiena naħseb illi fil-livell li qegħdin iż-żewġ timijiet forsi hija varja taħt tkun ta' nuqqas minimu. Jista' jiġru ħafna affarijiet, jekk tgħidlek għandek fiduċja ngħidlek iva. Biss naħseb illi ma naħsibx li nhar il-ħadd hija do or die unless riżultat wieħed. Jiġifieri jiena naħseb ir-riżultati kollha li jistgħu jiġu jistgħu ħallu lik miftuħ.
Naħseb li jekk jerfgħu l-Manchester City, naħseb tkun storja differenti għaliex jiġu b'4 punti vantaġġ. U 4 punti vantaġġ. Qed nitkellmu Manchester City mhux tim li jfalli ħafna, ma naħsibx illi irid ifalli darbtejn bażikament. Tajjeb, biss jien anke bidro xorta nibqa' nara li huwa miftuħ, jiġifieri ma narax li. Fatlilkom xi robx tirkupraw ukoll. Anki jekk Le kollha. L-istess li għandek bħala fixtures forsi jista' jkun li on paper, pereżempju aħna imisna City għandhom ukoll, aħna jmisna mal-Manchester United, imisna mat-Tottenham li għaddejjem forma tajba, imisna derby għalkemm l-Everton forsi mhux għaddejjem mill-aqwa żminijiet ta' ħajjithom, xorta jibqa' on the day id-derby tal-lokal. Imma naħseb illi bidru xorta l-kampjonat jibqa' miftuħ. Jiġifieri imma naħseb illi jekk is-City jerfgħu b'4 punti tkun mhux ħanejlek inħala għaliex fl-ebda lik fid-dinja ma tajtek wisqus iktar fl-Ingilterra, ġifieri imma ovvjament b'4 punti s-City ħajkollhom vantaġġ. Biss jien xorta fiduċjuż, jalla naraw logħba sabiħa u jalla on the day li minnu l-aqwa jerbaħ. Mela, Jason għadda punt fuq il-fatt li l-logħba ser tintlab fl-Etihad u Alex xtaqt li issa nsaqsi lilek. Jekk taħsibx li dan il-fatt li ser tkunu intom li ser tilabu home huwa jista' xkun ta' vantaġġ għalikom. Jiena naħseb li tkun home huwa vantaġġ u jkollok il-maġġoranza tal-fans tiegħek qegħdin hemmhekk u jagħtuk is-support, kollok it-12 men hija vantaġġ, ma tistax tinnegaw dejjem vantaġġ. Però kif rajna aħna li nsegwu l-futbol Ingliż kull logħba, daw it-timijiet it-tnejn huma home away baqgħu jerbħu, ġifieri fil-livell qed juru bħalissa kemm il-Manchester City kemm il-Liverpool ma jmorrux away u jisom naf jibżaw imorru jilagħbu l-logħba xorta. Ġifieri kif qal Jason ma tistax tipprediktja r-riżultat. Alla volja home nammetti li tina daqsxejn vantaġġ u għax tkun qiegħed quddiem il-partitarji tiegħek, il-ground tiegħek u hekk. Imma ma narax vantaġġ ġifieri għax anke meta morna droġejna wkoll ġifieri kontra l-Liverpool jista' jsir l-istess jista' jerbħulna huma. Jiena bħalma Jason fiduċjuż fit-tim tiegħi, imma ma narax nara vantaġġ li tkun home, ma narax dak il-vantaġġ kbir bħal meta qed tilab jiena ma' tim ta' nofsi klassifika jew li intefgħulek fuq wara u mbagħad kif tgħaddihom kif tiskurjalhom ballu tajt erbaħ tal-logħba mhix logħba tiegħek, logħba li tnejn joħorġu biex jerbħu. Jason, minn naħa l-oħra, Liverpool ġejjin minn ran tajba ta' 10 logħbiet mhux megħluba fil-kampjonat l-aħħar 9 ikunu kollha rebħ. Bla dubju ser tmorru ġewwa Manchester b'morali, biss x'taħseb li kien is-sigriet wara trasformazzjoni li rajna fl-2022. Jiena se nsemmilek bniedem, Jurgen Klopp, imma xtaqt nisma' tiegħek fuq dan rigward. Mistoqsija tajba u l-answer in a way għattuli inti. Imma ma nemminx illi Jurgen Klopp waħdu bħala Jurgen Klopp li rnexxielu bħala Liverpool jinħoloq xi ħaġa b'Jurgen Klopp biss. Jiena naħseb illi Jurgen Klopp tul iż-żminijiet rnexxielu joħloq ambjent dak li għandna llum li huwa anka ħoloq stil ta' futbol, imma ovvjament wara għandu rnexxielu joħloq coaching team u coaching staff kif jixtiequ dejjem jitrivja l-affarijiet. Naħseb illi għall-ewwel darba għax taqsejtni dan is-sena partikolari, naħseb illi Klopp irnexxielu jibni. Apparti l-ambjent, għall-ewwel darba nista' ngħid li għandna skwadra. Fis-sens fejn fis-snin oħra aħna dejjem kellna dawk il-11, 13 il-plejer li huma top. Imma mbagħad x'kien jiġi biex jibdel jew jinqalgħu żewġ injuries u hekk
it-tim kienet ittaqalu il-performance tiegħu. Naħseb illi għall-ewwel darba, tajjeb, għandna skwadra illi tmur beyond l-11 u 12 u 16. Ġifieri jiena nemmen illi għandna 16 player illi jilabu min jelab huma tajbin tal-livell għoli, ġifieri tal-livell meta ngħid tal-livell għoli, tal-livell tal-pożizzjoni li qegħdin, ġifieri taqla jennaf ma jelabx Mane u jelab Diaz, ma jelabx Firmino u jelab Jota, ġili anka ma jelab Salah. Ma ninsewx li din is-sena aħna Liverpool nitkellem fuq it-tim tagħna mhux aħna biss ovvjament jiena nitkellem fuq it-tim li nżommi jew jien. Aħna kellna 3 players fundamentali, mod speċjali Salah u Mane, għamlu rip il-5 ġimgħat ma jkunux magħna fit-tim f'Jannar biex marru l-African Cup, ġifieri u b'xi mod xorta qegħdin niġġieldu għalik, anzi qegħdin niġġieldu fuq l-erba' konfronti. Biss all in all ir-risposta hija Jurgen Klopp, ġifieri jekk iddur fejn iddur, Jurgen Klopp kien il-bniedem li għamel it-trasformazzjoni fil-klabb tagħna, ovvjament sab il-backing ovvjament anki dak finanzjarju għalkemm maħniex l-iktar tim li nofqu, anzi mill-kbar naħseb wieħed mill-inqas li nofqu, imma l-flus li indaħlu dejjem nofquhom tajjeb. U naħseb li hemmhekk jidħol l-istaff li irnexxielu joħloq Jurgen Klopp fej ma nixtrux fil-fatt aħna niġu anke supporters tagħna jikkritikaw ħafna lill-owners għax ma nofqux flus. Fil-fatt iktar ikkomparat mas-City, mal-Manchester United, mat-Tottenham, aħna nofqu ħafna inqas. Imma meta nofqu qed nixtru plejer li qed ikun spot on, eżempju ta' dan huwa Diaz. F'Jannar ta' daħal qisu ilu magħna xi 5 snin għax qabad jilgħab il-futbol. Hemmhekk naħseb illi l-istaff kemm Jurgen Klopp, l-istaff tiegħu flimkien mal-scouting, naħseb li hemmhekk qed jagħmlu xogħol tajjeb. Jiġifieri jekk naqbad insemmilek lista ta' plejers illi sa ftit żmien ilu ħadd ma kien kważi jaf bihom. Jew kienu jafu bihom. Issa ieħor qed tiġi nifrasi. Eżattament, u mhux hemm ħafna, pereżempju jiena nsemmilek għalkemm Fabinho ma kienx alright, Fabinho kien mal-Monaco, kien plejer tajjeb, ma kienx jistella, jiġifieri jiena anke sempliċement insemmi Salah. Salah qabel l-aħħar li talaq mill-Ingilterra kważi bħala flop. Jiġifieri ġieli lura llum qiegħed mat-top 3 top 4 tad-dinja. Apparti da żmien partikolari li qiegħed top 4. Again, jiġifieri Jurgen Klopp irnexxielu jikkrea ambjent illi mhux biss fil-ground, anke barra l-ground. Jiġifieri x-xogħol, ħafna mix-xogħol jiena niftakarni Liverpool dejjem nispiċċaw wara kull sajf. Ikonna high expectations minn għalina xtrajna t-żewġ players ta' xi minn għalija ħajamlu xi ħaġa fil-verità jkunu flop. Jien għalija jekk ma tixtrix tajjeb, fil-fatt il-ħabib tagħna semma l-Diaz, jiena plejer li nammira ħafna l-istil ta' tekniku tiegħu, jiġifieri naħseb li kellu impatt Manchester City fid-difiża vera tajba, ġifieri fil-fatt is-sena l-oħra ħadd player of the year ukoll, jekk minn is-Series Bar kien ilu sena kien ilu ma' City minn għalija. Elek, ġifieri da li tiġi ġol Ingilterra, hemmhekk turi kemm Pep Guardiola kien għamel xogħlu tajjeb. U naħseb Klopp qed jagħmel u l-istaff tiegħu qed jagħmel l-istess affarijiet. Ovvjament l-ambjent illum kważi jilgħab min jilgħab anke tifel 20 sena. U pjaċir tara għax la jkollok is-sistema tajba, ovvjament huma jibdew jaħdmu l-affarijiet. Mela, bħalma morra domanda li missanna xiftet kummenti u kolli daħlulna Rejfil Borġ, proset tal-program, grazzi li l-ek Rejfil illu koll għet s-segwi, għanna u koll il-Marx Kembri li għandu domanda wieħed kull wieħed. Xser saqsim, bot għandu domandu oħra ma deksen ħalli għatteni parti tal-program ħana l-lacċa ma tema li diġa għanna. Alex, ħanibda bik. X'tara differenti meta City jilabu fil-lig b'suċċess u mbagħad fl-Ewropa dejjem ma jilħqux l-aspettattivi. Wieġeb din id-domanda li mbagħad naraw Mark ukoll insellimlu nirringrazzjah tal-ħidma sewja li jagħmel minn wara l-kwinti biex jgħin anki fil-ħidma u l-preparazzjoni għal dan il-programm ħalli mbagħad naraw naqra
X'domanda għandu Markal Jason? Alex. Id-differenza hija li l-lig huwa maratona. Sewa tkun tajja fuq 38 logħba. Mentri l-Ewropa hija competition knockout, tiġi klubba ħażina, sewa tiżbalja logħba u tinqala. Dik hemm id-differenza. Ġifieri fil-lig inti tkun konsistenti u dejjem konna konsistenti. Fil-logħbiet insemmilek l-aħħar 3 staġuni labna ta' qabel l-aħħar li ġejna final. Ma konniex għadna tlifna logħba kollha rebħ. Ġejna mal-Lyon, semi-final, ħarġitina logħba ħażina, quddiem il-lastad niftakar Sterling waħdu ma jiskurjax u ninqalgħu. Sewa għax iċ-Champions League u hekk. Iċ-Champions League mhux qed ngħid tkun tajjeb biex terbaħ ħadd, ma ttejnik daqsxejn il-lak u ma tix tiżbalja ġifieri il-logħba. Is-sena l-oħra għamilna Champions League għalija tlifnija fil-final. Issa jiena ifhimni l-Guardiola nqisu l-aqwa coach fid-dinja għal spjeċi. Naħseb l-qatt kien hawn. Però kellu naħseb tort fil-final kontra Chelsea. Tiġi tilab għamilna season sħiħ holding midfielder kien daqsxejn avventurus iżejjed. U mbagħad tiġi fil-final ma' Chelsea ma lax holding midfielder. Naħseb kellu daqsxejn u mbagħad inqala weġġa De Bruyne, ħareġ De Bruyne u mbagħad ma stajx niskurjawx il-gowl ma ġibux meta trid mbagħad fil-final. Dik id-differenza li cup competition episodji mentri il-lig biex terbħu trid tkun l-aqwa tim. Għax over 38 games trid tkun konsistenti għall-aħħar, terbaħ, relentless. Mentri cup sewwa tazza. Tiġi klobba waħda ħażina, ikollok l-injuries, ikollok dik fimni logħba u tinqala barra. Issa ara kemm il-ħin kollu fuqhom mal-Atletico. Dil-ġimgħa sewwa, erbaħna u xejn, taf tmur hemmhekk, kun hemm episodju jitkeċċilek plejer u tinqala. Inti daw laqas ixxutjaw xi plejer lasta ta'. Fil-cup competition ma tistax tgħid, m'għandek ċans tirkupra. Sewwa dik id-differenza. Dik id-differenza. Jason, minnaħa l-oħra Mark lilek qed isaqsik ma taħsibx li Liverpool irbaħtu ftit wisq minkejja s-saħħa tat-tim fl-aħħar snin. Fimni, jekk ħan jieħdu għax semmejna minn Jurgen Klopp, ovvjament, qabel naqbel magħha dik. Dal-aħħar 5 snin aħna erbaħna kollox barra l-FA Cup. Jiġifieri jekk li terbaħ il-Champions League, titl-oħra final, il-League, il-World Cup, il-Super Cup Ewropea, issa rbaħna l-League Cup, edin semi-final tal-FA Cup, edin ma naħsibx li huwa ftit wisq. Issa, jekk issaqsini jekk xtaqx terbaħ tiktar ngħidlek iva, imma rridu ngħidu wkoll illi aħna nikkompetu fl-aqwa lig, ġifieri din mhix kwistjoni ta' opinjoni huma fatt. Fl-aqwa lig tad-dinja. Tajjeb, għal issa mhux dal-aħħar sentej, laqqas dal-aħħar 5 snin, dal-aħħar tul ta' snin. Li huwa fatt magħruf li l-kampjonat Ingliż huwa l-iktar wieħed kompetittiv. Naħseb illi b'mertu għal Manchester City aħna nikkompetu dejjem ma' anke skont Jurgen Klopp, b'rispett kbir bejn lejn il-Manchester City u anke lejn Pep. Qed niġġieldu dejjem ma' l-aqwa tim tad-dinja. Jiena ngħidha illi mhux illum Manchester City huwa issa ħalli forsi l-aqwa tim sistema ħafna, imma żgur huwa wieħed mill-aqwa timijiet li hawn fid-dinja. U hemm ċertu konsistenza mhux 38 logħba f'sena, imma sena wara sena wara sena wara sena, ġifieri da sentejn ilu, 3 snin ilu, il-Manchester City u Liverpool baqgħu tilajn kważi bl-istess sitwazzjoni li qegħdin bħalissa punt. Ma niftakarx eżatt kemm għal is-City 97 il-Liverpool. Iġifieri ma fall logħba wara logħba differenza ta' punt. Mhux normali li normalment kien hemm biex naraw kemm l-istandards olew tal-kampjonat Ingliż. Kull min kien jaqbes 80 punt kien jieħu l-lig.
illum il-ġurnata b'80 punt. Tkunu jagħti l-bot ħafna biex tuħollik, jiġifieri u jekk intilef lik ukoll b'ammont li f'kampjonati oħra kważi huwa rekord 97 kif qegħdin ngħidu. Għalhekk aħna f'dik is-sena jien niftakar kien tħassrilna gowl fuq ovvjament meritatament bil-goal line technology 5 millimeters, jiġifieri se tgħid li xtaqniex, jekk kien xħaqna, jista' jkolli kien hemm kien ħaqna xi ħaġa iktar, imma f'daw il-5 snin aħna tlajna darbtejn Champions League Final, waħda minnhom erbaħnija. Erbaħna it-tazzi kollha minn barra l-FA Cup, ma naħsibx li huwa ftit wisq. Mela biex nagħlqu l-ewwel parti ħanagħlqu naqra fuq ton kemm xejn kontroversjali il għaliex ser niddiskutu l-għażla ta' Anthony Taylor bħala l-uffiċjal ta' din l-isfida u dik ta' Paul Tierney bħala l-uffiċjal mal-VAR, narawnek fil-grafika l-ritratt ta' Taylor. Din l-għażla iżda rajta nafret lil ħafna partitarji ta' Liverpool minn din il-ġimgħa. Għal daqstant, Jason, ħanibda bik issa. Fuq li ma' bażi qegħdin tibnu dan ir-raġunament kontra Anthony Taylor. Jiena nispera li dejjem hekk ngħid, jiena bnedem noħobb il-logħba tal-futbol u nispera li kull referi li jkun hemm kull partita qatt ma jkun jiena dejjem ngħid li meta il-man of the match wara l-logħba aħna flok nitkellmu fuq De Bruyne jew fuq Salah jew fuq Alisson jew fuq players partikolari, nkun qegħdin nitkellmu fuq referi, jiena nemmen li referi qatt m'għandu jkun il-man of the match. Jiena tiġifieri dik number one. Jiġifieri jiena nemmen li jirref jagħmel ir-reflek tkun tajjeb, tkun kapaċi forsi telimina aw teqleb dak l-ostaklu. Biss, ovvjament logħba kruċjali bħal din fejn id-differenzi kif diġà tkellimna fil-bidu huma jiena ħanuża l-kelma minimi. Kważi aqqas il-kelma minimu minn biżejjed kien għalija huma qegħdin fl-istess livell. Jiġifieri, ovvjament, l-episodji jagħmlu id-differenza ta' ħafna affarijiet. Issa jekk mhux episodji ta' referi, deċiżjoni ta' referi. Jekk mhux episodji iweġġalek plejer, jekk mhux episodji jitkeċċix plejer, jew anke jaqla safra plejer, dak huma kollha episodji. Jekk jingħatax penalti. Jiena naħseb illi minkejja referees xorta nispera li ma jiġri xejn. Issa, fuq id-deċiżjoni ta' referi, din ma bdietx illum. Tajjeb, huwa fatt magħruf illi dawn iż-żewġ referees wieħed ġej minn Manchester u l-ieħor ġej minn outer Manchester, jiġifieri fuq li issa. Iktar minn hekk kien hemm clashes diġà. Jiġifieri Jurgen Klopp uffiċjali għamilha dik mhux illum, għamilha uffiċjali anki iżtema live fuq il-television, jiġifieri waqtlu wara logħba, allu jiena qala qatt ma jkolli problemi ma' referees. Allu jien dejjem miegħek ikolli problemi. Hemm xi forma ta' clash bejn Jurgen Klopp u Paul Tierney. Issa, fuq li ma' bażi, il-Liverpool għalaw 27 karta. Tajjeb, 11 minnhom 3 logħbiet minn Paul Tierney. Jiġifieri issa mhux ħanidħol jekk kienu x'meritati jew le, aħna lkoll nafu li jekk għal kull ħaġa tagħti safra tispiċċa bla players fil-logħba. Jiġifieri jkun hemm referi li forsi joħroġ jgħidu aktar malajr lejn ċertu timijiet. Jekk hix deċiżjoni tajba jew le ma nistax ngħidlek wara l-logħba nkun nista' ngħidlek, imma naħseb li fl-opinjoni tiegħi daw mod speċjali Paul Tierney, mhux xi wieħed li jiffavorina lilna jew jagħmililna faċli. Issa wieħed jara wara l-logħba. Alex, min-naħa l-oħra, bħala parti ta' Manchester City, inti taħseb li l-Premier League għamlet għażla tajba li tagħti l-logħba lil Taylor mhux pereżempju il-xi Michael Oliver jew xi Martin Atkinson? Ifhimni daw il-referees illum huma professionals sewa huwa l-ġob tagħhom. U daw il-għażla da huma jridu jissalvagwardjaw ir-reputazzjoni daw qed insemmu
Anthony Taylor dan l-RFja. Anthony Taylor. Dan ħajkun VAR. Il-VAR. Da referi internazzjonali da kien veri reputazzjoni, salvagwardja naħseb jena. Ma nafx, kunx hemm motivi ulterjuri u jena kif qal Jason ux. Illi l-oba biss inħares, ma għalaw episodi, jenna jistaw jiġu favorik u kontra. Ma dan naħseb għandu reputazzjoni xi salvaw u jaf li tiġam dik l-attenzjoni, jena id-dajani xikultanta xo nisperaw ma jintafaq suppressure biex ma jġiġi kondizjonat il-referi, jilab il-loba tijaw u da sieku ma jkunx protagonista. Fimni, naħseb jena l-azla. Orrajt, għajdak il-referi, kellna episodji miegħu, kellna episodji, ma jennemmen li dejvin out l-episodji ta' xikultant, daqqa jġi favorik, daqqa jġi kontrik. Insomma, da għandu reputazzjoni ċażer professional, da huwa x-xogħol tiegħu bħal manna x-xogħol jien għandkom ix-xogħol inkom qed jibżal jew għax ma la jsib ruħu. Jifrek jagħmel l-iżbal jgħid ma kon sar l-iżbal. Ma nafx naqbad. Xi ħaġa li bdejna ngħidu. Jiena għalkemm l-ewwel tkellim fuq il-kampjonat Ingliż ċertu superjorità minn kampjonati oħra, żgur għandi rispett lejn referees, imma Żgur, ikun kollok tikkompara. Ir-referee ġol Ingilterra. Tajjeb, ikkomparat mal-livell ta' Premier League li hu, jiena li nara gap kbir bejn il-livell ta' referee fl-Ingilterra u biex insostni dali qed ngħid. Fl-aħħar l-Anaf World Cup laqqas Euro ma kienx hemm referees Ingliżi. Jiġifieri kien hemm tax dan Anthony Taylor. Kien dak meta weġġa Eriksen, meta taħtak f'qalbu u kien mela mhux fl-Euro, fil-World Cup. Fil-World Cup minn għalija ma kienx hemm Ingliżi. Merix. Dak minn għalija, ifhimni, il-verità xorta nara li għal-livell ta' kampjonat li jien naraħ superjorità fuq kampjonati oħra, naħseb li refereeing l-Ingliżi jridu jaqfu iktar. Fil-mertu ta' ġifieri. Il-jastik baqgħet differenti. Sewa, jasik baqaw huma li jiena il-kazu għax jiena l-futbol Taljan ukoll insegwi wkoll. Li jiena ta' penalti l-Italja l-Ingilterra ma jiena tax għadhom jagħmlu fil-kazu dik il-logħba daqsxejn fiżika u hekk. Allura aħna hawn Malta li nkomparaw isom kampjonati differenti naraw daqsxejn differenza vera bej referees. Imma huma ħallu l-logħba għaddej la volja bil-vol. Ħallu flow għaddej. Ħallu flow għaddej. Ma dak kif qed ngħidu ċirkostanzi. Ukoll hija fast il-logħba. Allura jien naħseb li għax nissemmi kampjonati Premier League huwa fast ħafna. U referee biex inkunu ferm magħhom ukoll huwa kultant diffiċli wkoll. Ġifieri imma jiena naħseb li pereżempju xi ħaġa li jindissana qatt ma fimt. Issa rajt qed nitkellmu fuq Manchester City. Penalty ma jingħatax u mbagħad wara tintalab skuża. Xi ħaġa li mhux normali. Jien naċċetta dik l-iskuża, is-sensa li kien hemm is-sitt involuti ta' però xorta ma tagħmilx sens li ma tagħmilx sens li hemm il-VAR. Eżatt. Kieku m'hemmx VAR, jien kont ngħid nifhimha ir-referee ma raħx, qabżitlu mbagħad wara qatt jara bi slow motion u qal ora jtagħmel kont żbaljat. Aħna qegħdin nitkellmu llum il-ġurnata fl-2022. L-VAR daħlet biex għal dak li jmissja referee. Tajjeb, issa mhux qed nitkellem fuq din partikolari ta' imma dan episodju. Hemmhekk immissja referi, ma ġara xejn. Daħlet il-VAR, hawnhekk qegħdin nitkellmu li l-VAR immissjata wkoll minn quddiem l-iskrin bi slow motion. Ħanerġa' ngħid li ma ġara xejn ukoll. Wara xi ħadd reġa' jara bi slow motion bħal għamel fil-VAR, mbagħad talab skuża. Jien għalija kważi aħjar ma talab xejn u tajt isma' sar żball jew ma tajt xejn. Għax hemmhekk kważi hemmhekk jidħol id-dubju jekk id-deċiżjoni jew minħabba deċiżjoni tal-VAR hux kompetenti. Jew inkella kien hemm xi ħaġa li ma nafuhiex. Mbagħad hemmhekk jidħol id-dubju. Apparti li jiżjed ifferoċja l-parti tagħri avversarji. Again, ma rridx nitkellem għax Alex ġifieri għax tas-City, ovvjament, forsi se jagħmel id-differenza lejna fil-punti għax kien penalty jekk min isser żball fl-aħħar tal-partita. Imma li toħroġ l-effej titlob kważi apologija u skuża
Jena bajdu għaj, mux jitim l-zomma li fil-kinu zdaw, ovvijament għana rivali tagħna. Imma il-punt, la hemm il-var. Suppost il-var, ma ndekx tiħu dan l-izbal doppju li kun ħa referi bil-screen qoddiemek. Dik l-opinjoni tiegħi. Opinjoni ta' ħafna. Kien hemm episodju oħra, kien hemm kontrina kol misod niftakar ġifieri bħalissa. U anke fil-konfront tagħna kien hemm ukoll Da reċenti għax ifhimni. Għax meta ġejna magħkom dat jerni ukoll imma nżomm. Isma' jiena Imma insomma. U niftakar ta' Champions League per-każu. Vera, di jirdu perfezzjonawa. Ftakar ma' Tottenham fil-Champions League, ma taqlajna fil-semi-final. Li Jorente ma jittes. Imma memx ta' biex kultant vera, tweġġel. Imma minna referi sumbat, ma tistax tintlab il-logħba. Ma nistawx, le, ma nistawx. Najdu, ġifiri, ħajkun hemm żbalji kien hemm, ħajkun hemm jibqa' jkun hemm. Forsi bil-var jitnaqsu vera. L-affarijiet. Insomma. Mela, grazzi Alex, qed naraw diversi kummenti, komplu ktbu, komplu irrispondu, komplu għajdulna ftit taħsbu fuq dak kollu li qed niddiskutu lejla biss. Issa semmaw għal waqfa qasira ta' reklami għaliex ovvjament l-sponsors tagħna rridu ntuhom l-ispazju tagħhom ukoll. Ibqgħu magħna għaliex id-dibattitu se jkompli preċiżament wara dawn. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Sharona fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Tiftakru għal-famjuża Amiga 500 u l-ħin li nkollna nqattaw fuqha lura lejn is-snin 80 u snin 90? Issa reġa' ċans li nġeddu l-memorji ta' meta konna tfal permezz tal-konsol A500 Mini li Game Breaker għandu disponibbli għal prezz ta' €125. F'din il-konsol se nsibu diversi lob bħal Kick-Off 2, Battle Chess, Pinball Dreams u oħrajn li jiffurmaw parti minn 25 logħba li żgur se jgħinuk iġġedded il-memorji ta' żminijiet ferm differenti mill-li qed ngħixu llum. Mela x'qed tistennew ħbib tiegħi? Ħaffu morru għand Game Breaker u ixtru l-A500 Mini Console, il-logħba li ser toħodna lura f'passat memorabbli ta' żminijiet li ma jintasew qatt. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Qed nistemaw. Merħba lura t-tieni parti tal-programm l-intervista, il-produzzjoni ta' diskussjoni li l-Kamra Sportiva tella kull nhar ta' ħamis fejn il-lejla qegħdin nitkellmu dwar iż-żewġ konfronti f'6 li Manchester City u Liverpool sejrin jilagħbu bejn il-kampjonatu u l-FA Cup flimkien miegħi Antonello Abela u mal-mistednin tagħna li huma s-segretarju tal-Manchester City Supporters Club Malta Alexander Kutajjar u l-uffiċjali relazzjonijiet pubbliċi tal-Official Liverpool Supporters Club Malta Jason Mallija. Għana xiftit ukoll aġġornamenti li sejrin issa natukom mill-diversi avvenimenti sportivi li hemm għaddejjin bħalissa. Premier League darts rejna lil James Wade jirbaħ il-kwarti tal-finali tiegħu kontra Gerwin Price bl-iskor ta' 6-5 għal daqstant issa is-semifinali li ħajibdew minn hawn ftit ieħor ser ikunu bejn Michael Van Gerwen u Peter Wright u għandna minnaħa l-oħra lil Johnny Clayton kontra James Wade. Dak fejn jidħol darts. Lura issa għal futbol din id-darba UEFA Europa League aġġornamenti meta t-timijiet waslu bej wieħed u ieħor fl-40 minuta lob u kif qegħdin naraw fuq il-grafika hawnhekk qatt m'għandna ebda gowl mit-tliet lobiet li hemm għaddejjin bħalissa li huma Braga Rangers, Eintracht Frankfurt Barcellona
u West Ham United kontra Olympic Lyonnais. Għaldaqstant ukoll nistennew li naraw naqa' kif ser jiżvolġu dawn il-logħbiet aħna matul il-programm se nkunu qed naġġornawkom b'mod dirett fuq il-logħbiet tal-Barcellona u tal-West Ham. UEFA Europa Conference League għandna biss goal wieħed. Ukoll nippreparaw il-grafika ħalli nkun nistgħu nurwilkom għandna biss goal wieħed illi ġie mill-logħba bejn Olympique Marsilja u PAOK Salonika. Goal ta' Gerson fi 13 minuta għal Franċiżi. Il-logħbiet li qegħdin insegwu il-lejla li huma Bodo Glimt Roma u Leicester City PSV Eindhoven għadhom bl-iskor ta' xejn b'xejn. Għandna wkoll diversi messaġġi li qegħdin jidħlulna u nistidnukom biex ukoll tkomplu tinteraġixxu magħna matul dan il-programm. Warren Caruana jirrispondi lil Mark Xkembri hawnhekk. Naħseb Warren supporter tal-Liverpool għaliex qallu lil Mark li intom ma tilabux flik waħedkom li tirbħuh f'disa darbit infila. Naħseb referenza l fatt li Mark jidher li huwa supporter tal-Juventus mill-ġdid nerġa' nsellimlu minn hawnhekk. Jessica Giorgio watching from UK, nirringrazzjawk ukoll tal-li ħanejdu hekk qiegħed ixxerred u segwu dan il-programm lil minn xtutna hija xi ħaġa li fisem it-tim tal-Kamra Sportiva nixtieq ngħid li napprezzaw ħafna. Għandna wkoll messaġġ minn il-ħabib tagħna Rudolf Gatt li nixtieq minn hawnhekk insellimlu wkoll qed jgħidilna li qegħdin fażi tal-kampjonat fejn il-mental resilience tat-tim tagħmel differenza. Kull referi kollu deċiżjonijiet li jistgħu jkunu skorretti imma ma jfissirx li jkun biased. Il-Premier League ma jaffordjax jagħmel żbalji. U naħseb illi wkoll dan biex ikompli jallaċċa mal-argument illi kellna qabel il-waqfa fejn konet niddiskutu l-arbitraġġ. Insellem ukoll nies oħrajn li qegħdin isegwuna fosthom Jordi Brincat, Susan De Giorgio, Gilmore Bsajla, Steve Bonello, Johan Miruzzi, Selina Xkembri, Rajna Ġus u Josef Pirota. Grazzi tal-li qegħdin issegwu il-programm tal-lejla. U issa niġu biex nibdew it-tieni parti ta' dan il-programm fejn minn barra l-kampjonat Liverpool u City irridu jiltaqgħu wkoll fis-semifinali tal-FA Cup nhar is-Sibt 16 ta' April li ġej. Żgur il-motivazzjonijiet ser ikunu l-istess, biss kemm taħsbu li l-moral jista' jiġi affettwat sew mill-konfront tal-ħadd li ġej kif ukoll mill-eżitu tal-logħbiet li ser ikollkom fil-UEFA Champions League f'nofs il-ġimgħa fejn ma ninsewx li speċjalment is-City għatfad lilhom ftit fuq ix jaħdmu l-Liverpool minn naħa l-oħra vantaġġ ta' 3-1 għandhom ngħidu hekk possibilità li jgħaddu żjed biss. Ħalli nara x'għandkom xtejtulna intom rigward il-motivazzjonijiet. Id-darba jibda Jason hekk jogħġbu. Jiena naħseb li kemm Pep Guardiola u kemm Jurgen Klopp jippreparaw it-tim tajjeb tal-imod li fl-ebda ħin min ħa tonqos il-motivazzjoni. Jiġifieri sija jekk jiex FA Cup u sija jekk jiex għal-lig. Jekk tistaqsi l-opinjoni tiegħi jew jiex nixtieq, jiena kieku jkolli nċedi l-FA Cup jien personali. Kieku jkolli niġi biex nażel u nażel nara l-fatt. Minkejja l-fatt li għadkom biċ-ċans għall-quadruple. Xi ħaġa iżjed mill-dak li kisbu r-rivali eterni tagħkom Manchester United. Fil-verità, il-quadruple hija xi ħaġa li għadha fatwali tista' ssir. Temmen tista' tagħmluha. Għandek matematikament nista' nagħmluha, imma naħseb mod speċjali illi ħaniltaqgħu iktar minn darba mal-istess tim li qed niġġieldu għall-istess affarijiet. Naħseb illi huwa kważi mill-ewwel id-dinja ta' kif jiġru l-affarijiet fil-futbol. Illi meta terġa' tiltaqa' f'kompetizzjoni differenti, kważi min jerbaħ, pereżempju naħseb illi nara l-ħadd, jekk ħajkun riżultat parti mod jista' jkun li l-logħba l-oħra tmur in-naħa l-oħra. Jiġifieri ankemm li qed ngħid jien mhux bil-forsi huwa minnu għax kull logħba hija storja u t-timijiet huma close ħafna. Imma matematikament nistgħu nagħmluha hija. Issa jekk isaqsini nixtieq nagħmilha ngħidlek iva. Jien għadlek jekk kieku kelli nċedi l-FA Cup. Kieku kelli nċedi, nippreferi li nieħu l-lig milli nieħu l-FA Cup.
Imma jowħa li nkun l-ewwel fil-lig milli niġi għall-final tal-FA Cup biex by the way huwa semi-final. Imma ma narax illi f'xi mod xi tim partikolari ħajinżel bil-qas motivazzjoni bis-setup ta' kif inhu ma' żewġ timijiet. Min-naħa l-oħra jiena nara illi meta tara illi int qed tiġġieled għalik. Fl-istess ħin l-ewwel u t-tieni Manchester City u Liverpool tajjeb bħala fil-klassifika. U inti stess qed tiġġieled ta' semi-final, hemmhekk inti qed turi x'potenzjal ta' żewġ timijiet konsistenza qawwija għal sena wara sena u kważi l-motivazzjoni hija illi kulħadd jaf illi min qiegħed l-ewwel jew min qiegħed it-tieni huwa tim top fl-Ewropa. Li inti qed tikkompeti miegħu naħseb dik għandha tkun biżżejjed ta' motivazzjoni relevanti jekk kienx FA Cup, jekk kienx League Cup, jekk kienx Champions League. Forsi kieku għal Liverpool naħseb illi jekk nitkellem fuq motivazzjoni naħseb għal Champions League bħala s-setup ta' kif huma anke bħala supporters. Naħseb illi kieku f'Champions League iva. Nara li jkun hemm dik naqra iktar motivazzjoni. Aħna magħrufin għal European Nights, ġifieri hemmhekk iva, imma fejn jidħol FA Cup u fejn jidħol League ma narax li għandna fejn wieħed ikun iktar motivat mill-ieħor. Alex? Jien naħseb li jaffettwa żgur psikoloġikament u meta inti per-każu tmur l-ewwel logħba u taf l-irbaħt jew tlift, it-logħba taffettwa psikoloġikament. Issa il-crux of the matter huwa kif tirreaġixxi. Jekk per-każu jinnaf terbaħ jista' jkollok psychological edge fuq l-ieħor. Jew inkella tista' toħroġ overconfident. Sewa u titlifha t-tieni logħba. Jew inkella inti titlifa u mbagħad tmur biktar grinta biex terbaħ it-tieni logħba. Sewa, però ifhimni kif qal ukoll Jason il-mentalità ta' Jurgen Klopp u ta' Pep Guardiola li dejjem joħorġu biex jerfu, dejjem. Aħna t-supporters sa' City ingegru per-każu konna minn Guardiola sakemm drajnieh, immur għal-League Cup joħroġ f'tim tajjeb, m'hemmx. U m'hemmx għax is-sibt għandek lobby jibsaw u mhux jibsa. Kull tazza li jmur jerbaħha. Dak imdorri b'dik il-mentalità mal-Barcellona kien rebaħ kollox, ġifieri mal-Bayern, dak imdorri mentalità rebbieħa. Li jrid anke League Cup, anke tan-nisa jekk naħseb jilgħab man-nisa jkun qed jerbaħ ukoll. Jew ma tfal ġifieri, mhux se joqgħod jgħid għax din League Cup u dijek. Se joħroġ kull logħba biex jerbaħ. Aħna ngħidu issa League Cup l-bal Peter Berema kif ma daħħalx erba' titfal. Jekk ma jkunx lest tifel, mhux se jdaħħlu m'għandek ċans. Irid li għalih ikun kapaċi jilgħab daqs l-oħrajn biex jidħol, mhux għax League Cup se jdaħħal tifel jekk biex isu jagħmillu pjaċir. Darba minnhom rajnih kiesaħ konna għax qal għandu 16. Sena tella xi tlieta kien mill-youths sewwa biex jaqa' 18. Imma hu jibgħat messaġġ it-tfal li inti biex tilgħab ma' dat-tim trid tkun top quality, ma tistax għax inqalgħu 5 injuries u għax inti tifel qed tilgħab il dak u m'intix preparat se tilgħab trid tkun preparat 100%. Jiġifieri psikoloġikament iva ikun hemm sewwa effett jekk terbaħ jew titlef, imma iż-żewġ coaches żgur li mhux se jħallu lill players tagħhom ikunu complacent, jiġifieri daw huma m'għandhomx qishom it-tnejn huma rebħu t-tazzi, m'għandhomx il-coaches m'għandhomx nothing to prove. Ġifieri da impilli Jack Grealish jiswa 100 miljun jekk jaqbdu u jteħħasla mat-touchline. Jiġifieri sta tsilma jew ħallih bil-qeda fuq il-bank għax għamel l-iżbal mhux se jiddejjaq xejn. Jien mort nara l-FA Cup final mar Watford. Sterling kien skorja 3. Sewwa tajnhom 6. Ħareġ skorja 3 dada. Jgħajjat miegħu hemm u jagħmilha kull darba mhux għax jgħajjat miegħu għax m'għamilx affarijiet li daw iridu livell dejjem hemm fuq u għalhekk waslu fejn waslu. Jiġifieri għalhekk huma. Għalhekk Alex, li bdejt ngħid il-motivazzjoni li inti tara t-tim bħal huma Manchester City sena wara sena. U kif għadt inti jekk min isser żball, Guardiola ħadha 4 darbiet il-Liga. 4 darbiet ħadha l-Liga għadna 6 darbiet wara xulxin, 4 darbiet wara xulxin. Għax jagħtiha l-importanza daqs li kieku Champions League.
biex nżid ma li qed inti naħseb fil-fatt aħna l-unika darba li qed niġġieldu bħala fuq l-erba' fronti u fil-bidu għadd illi għandna naħseb li għandna l-aqwa skwadra taħt Jurgen Klopp kemm ilu hemm. Meta ngħid skwadra ovvjament inti ma titkellimx 11, qed nitkellmu fuq 16-18 plejer. Is-City kellhom di l-aqwa skwadra tista' tgħid għal tul ta' snin. Allura forsi seta' aktar jagħmilha illi jilab ċertu livelli għolja wkoll. Jiġifieri l-iskwadra ta' City jiġi li nara reserves. Fit-2-1-8-2-1-9 ma ħadniex il-quadruple għal semi-final u ma' Tottenham. Kon naħdu kollox. ħadna l-erba' Champions League, ġifieri konna hemmhekk għal Chelsea konna l-iktar qrib, ma ħadnihomx ġifieri. Għal semi-final, imma imur għal kull tazza ġifieri. U l-istess il-Liverpool, għax daw jafu li għandhom tim tajjeb, irridu jżommuhom motivati għat top level il-players, u daw mhux se jaċċettaw inqas mill-aħjar u mhux se joħroġ għar-rebħu. Fux għandhom it-tnejn. Mela jerġa' jikdbilna Rudolf Gatta hawnhekk jgħidilna żgur li qed nitkellmu fuq tnejn mill-aqwa managers bħalissa. Żewġ managers bi-stil ta' logħob differenti li huwa issa biħ tal-logħba. Tellaw il-livell tal-Premier League aktar il fuq. Rajna kif minkejja l-kritika li kellu l-istil tiegħu mhux adatta tal-Ingilterra, mhux tal-li ma kienx tal-li llum qed naraw aktar teams Ingliżi jilagħbu from the back. Looking forward biex naraw żewġ surmastrijiet tal-logħba iniżlu żewġ timijiet għal spettaklu kalċistiku. U ħassisik domanda. Illum ħarġet l-aħbar Alex li Guardiola mill-Federazzjoni tal-Brażil interessata li tieħdu. X'taħseb? Fil-qosor Efemni, u għandu il-kontratt jiskadilu fit-2-3. Tiġa ilu ma l-iktar tim li ilu maħna. Iktar minn Barcelona, iktar minn Bayern Munich, tiġa ilu senti iktar minn dal-ma dak it-tim. Ġifieri da xi darba se jitla. Jiena ġifieri nibża daqsxejn x'jista' jiġri wara. Nħares bil-każ li l-United wara Ferguson, la tant għandu wara. U personalità li nibża daqsxejn x'jista' jiġri wara. La volja qed jagħmel il-bażi ta' sistema, ġifieri jista' jkun ma jiġrilniex hekk. Imma hu tant għandu personalità. Efemni li jista' jkun tħossa daqsxejn dik ta' se jiġri wara. Imma efemni dan kull bidu għandu tmiem u darba semmija li u irid dik biss joqsuqal li jikkoċċa tim nazzjonali. Ġifieri dan efemni tistennija meta ma nafx jista' jerġa' jġedded jista' ma jġeddidx. Għandu sattu 2-3 wara ma nafux imma semmija jrid tmur ma' tim nazzjonali. Ma' Spanja ma nafx kemm se jmur pesti Katalan ma nafx alla volja fehmni labt ma' Spanja wkoll ġifieri. Imma was probabbli jew issa ma tim Sud-Amerikani jekk il-Brażil, Arġentina, imma qiegħda fil-targets tiegħu, fil-bucket list tiegħu li jmur ma' tim nazzjonali. L-intenzjonijiet tal-Brażil fil-fatt huma serji wkoll fuq dan appuntu ir-rigward. Żgur mhux forsi però li l-konfront prinċipali ta' dan sittijiem ser ikun bejn iż-żewġ stilel tal-klabs rispettivi li huma Kevin De Bruyne għal Manchester City u Mohamed Salah għal Liverpool. Min taħsbu li ser ikun l-iżjed deċiżiv f'dawn iż-żewġ logħbiet? Jien ma tantx naqbel ma' dal-istatement għax aħna bil-każu l-forte tagħna naraħ il-kollettiv jiena dejjem hekk kien sewa aħna bil-każu veru ma nħossi aħna ma ġabx ħansemmi x-logħbiet dis-sena ma' Chelsea u anke nhar it-tlieta. Ikollok il-momenti l-ħares li huwa plejer tajjeb. Imma ġeneralment bil-każu kemm is-City u anke l-Liverpool ġifieri aħna xtrajna players, mhux ma xtrajna, però qatt ma xtrajna top player, qatt ma xtrajna l-Neymar, l-Mbappe, u naħseb ikorit imur għalihom ġifieri, Ronaldo, ifhimni Modric, qatt ma morna lihom dawk il-players li jissejħu top players, dejjem morna l-players sewa Bernardo Silva, Kevin De Bruyne, Chelsea flop, kien għallox ma Chelsea flop, Stones, ifhimni huma players tajbin.
li però da għabadhom u jiżviluppahom hu, jiżvilupp bħala tim. Għandu sistema u l-plejer jiffitja fis-sistema. Mhux tmur taqbad plejer għax hu top player jista' ma jiffitjalek fis-sistema, ġifieri u xorta. Mal-Paris Saint-Germain. U jew inkella per-każu li efem ta' Ronaldo, jiena onest, kif kien qalu li ġej magħna, efem ma ddejjaqx għax aħna nerdu għal striker żmien, għatek jixi Ronaldo magħna. Imma jien naħseb behind the scenes, qatt ma qalu għas-City dan, imma naħseb behind the scenes li tutubaw biex ma ħadux ir-Ronaldo naħseb kien hemm hu għax hu ma tantx hoplis meta kien mal-Barcellona, Ibrahimovic nafu l-istorja ma' Ibrahimovic. Sewa, ma' Diego, ma' dak, qatt ma kellu daw, il-Messi ħarġu ġifieri, berka l-istilla ma dak hu ħarġu, illa kien beda jħorġu. Però, ifhimni, jiena naħseb anki kemm minn naħa tagħna kemm minn Liverpool jista' ma jkunux huma l-protagonisti hu. Sewa jista' jenna bħalna l-tlieta li l-protagonist kien Phil-Foden. Meta bidel Phil-Foden, ġifieri daħalu bidlilna l-logħba u l-istess il-Liverpool ifhimni naf jkun Salah jista' jkun Mane jew Jota jew u aħna jien naf jista' jkun hemm Mahrez, ġifieri jien narhom li mhumiex iż-żewġ timijiet mhumiex timijiet li jiddependu fuq plejer wieħed ikun hemm dak il-plejer li għamel differenza, ma mhux li jiddependu fuq. Dik hija l-opinjoni tiegħi. Jason. Jiena naqbel ħafna perfettament ma li qal Alex. Għaliex naqbel ħafna miegħu ovvjament u Liverpool jimxi fuq l-istess binarju u naħseb li dik hija l-formula ta' timijiet u ta' sitwazzjonijiet, performance u riżultati li qed iġibu żewġ skwadri li huma illi żewġ coaches ma jixtrux iktar milli ma jixtrux stilel. La jixtru stilel u laqqas dak il-plejers ngħidilhom li huma prima donnas. Tajjeb. Is-City kif qal tajjeb jixtru plejers illi potenzjal li jilagħbu fis-sistema li jrid Pep Guardiola u l-istess Jurgen Klopp, ġifieri jiena naqbad il-11 il-plejer. Le aħna ma morna fuq l-ebda Real Madrid jew uħadnilhom baqwa plejer tagħhom jew PSG jew Manchester City jew Juventus jew whatever. Ġifieri aħna dejjem kważi bil-kemm ma neħdux players illi ġieli żgħid da minnu jew jien naf insemmilek meta ħadna l-Wijnaldum minn tim li waqa' għal-Championship. Ħadnieh Robinson mant il-ħall. Ġifieri Milner misluf, Matip xejn. Kolla l-lum, għora, ħabtu l-Van Dijk. Van Dijk ma ħadnieħx l-amant il-Barcellona, l-amant il-Real Madrid, aħna ħadnieħ minn għant Southampton. Potenzjal enormi, ma ħadnieħ minn għant Southampton. Ġifieri Mane, player li effett jagħmel ewwel sekonda li kien ġol pitch, l-istess, ħadnieħ minn għant Southampton. Ovvjament kif qal tajjeb Alex imbagħad il-coach jara l-potenzjal biex li jista' jilgħab is-sistema ta' xixtiequ. Ovvjament jirnexxiehu joħroġ l-aħjar mill-plejer għal dik is-sistema. Li hu żgur u ma naqbilx mal-statement fil-bidu ta' De Bruyne u Salah. Żgur tal-moment partikolari anke li kieku kienu veraw ma l-istilel tat-tim. Naħseb illi Salah qiegħed off-form. Jiġifieri jalla nhar il-ħadd jinqeleb jagħmel l-affarijiet tajjeb għalina. Jason, ippermetti li ninterrompi, għaliex hawnhekk għandna wkoll domanda minn Mark Xkembri illi batilni żjed kmieni li xtaqtna nlaċċaw wkoll ma dal kemm qed tgħid inti bħalissa. Kemm taħseb li l-ixju tal-kuntratt qiegħda taffettwa l-performance ta' Salah? Ara, żgur, dan huwa Oman. Jiġifieri da mhux robot u naħseb illi behind his back hemm il-kuntratt tad-dej. U jiena naħseb illi in a way bħalma darba kien qal Alex Ferguson il-futbol għandu kankru li huma l-aġenti qed jagħmlu ħafna ħsara, naħseb illi l-aġent jista' jkun li kien hemm momenti li forsi seta' joqgħod pass lura
għaliex kien hemm forsi xi affarijiet differenti minn kif xtaq il-plejer. Imma naħseb li Salah qiegħed naqra f'morsa partikolari għaliex u qed juri l-intenzjoni jixtieq jibqa' mal-Liverpool. Ma' Liverpool mhumiex trid 500,000, ok, no problem. Mo speċjali Liverpool għandhom il-policies tagħhom illi mhux qed ngħidlek ma jitħallsux għax hemm min għandhom 200,000 fil-ġimgħa, inkluż Salah. Imma ovvjament Liverpool huma Liverpool, jiġifieri mhux xi tim illi għax trid 500,000 ħajtu kien 500,000. Issa jekk jaffordjaw xi le ma nafx. Jekk issaqsini li bħala supporter nixtieqx li jiffirma, nixtieq li naraħ jiffirma issa dal-mument, jiġifieri. Imma nżid ukoll illi Salah huwa persuna li ħobb ħafna il-pajjiż ukoll. U rridu ngħidu li min Jannar sa issa ġraw żewġ episodji mat-tim nazzjonali wkoll. Jiġifieri storja ta' Maret ukoll. Fadl għażla, għalaw tnejn minn World Cup. Jiġifieri iktar milli hekk konċidentalment inqala fil-African Cup il-full final kontra il-Senegal fejn Mane. U issa reġa ġara li ġara unqalaw mill-World Cup ma' Senegal fejn Mane wkoll. U biex taxxaqa kienu li telef il-penalti, jiġifieri Salah. U naħseb li x'kien tiġbor kollox bejn naqra kuntratt, bejn naqra tan-nazzjonal. Jista' jkolli u daw bniedem uman ukoll jista' jkolli qed taffettwah. Imma jien tant għandi fiduċja f'Jurgen Klopp illi ma naħsibx illi mhux kapaċi joħroġ minnha. Jekk istaqsi l-opinjoni tiegħi jekk hux ħajffirma, jiena ngħid li jibqa' mal-Liverpool. Għaliex ma tantx qed nara timijiet finanzjarjament illi affordjabbli Salah. Jiġifieri nara li l-Barcellona finanzjarjament ma tantx għandhom options li jixtru lil Salah. Il-Real Madrid jidher li għandhom objettivi oħra, wieħed minnhom huwa Mbappe, tajjeb. U hemm ħaġa oħra wkoll illi hu qed juri l-intenzjoni li jibqa' l-Ingilterra. Issa, fl-Ingilterra jekk hemm tim li nara li jista' jaffordjah, naħseb huma Manchester City. Għala flus. Ġifieri, issa jekk kolli xi kemm sejjer ma' City ma nistax nagħmlek. Għandna salary cap ukoll, aħna dal-aħħar 4 snin taf kemm intirajna minn fuq players minn Maguire. Ġifier ma ħassux over the odds. Ekku. Mela. Ma naħseb illi moralment jista' jkolli affettwah xi ftit għax finalment aħna kultant nasbu li l-players huma Affettwah il-ġimgħa affettwah jista' jkolli affettwah. Ġifieri żgur opfor. Li Guardiola ġibet il-Maret u għallu xtaqt il-flus stess fl-aħħar minuta l-Alġerija. Għallu fimna għallu daw jieħdu kbir, inti komplir qed tilab ma' top team u mussir il-World Cup. Il-vetrina da kemm tfadallu fil-karriera. U qed għandu tirti l-oħra 29. Jgħidlek di l-aħħar ċans timur World Cup. Dax fuq moħħu. Mela, wasalna sa għarrokna illi bħal dijem niddedikaw lill-klabs meta nistidnuhom biex jattendu għal-programmi tagħna. Għadaqstant qegħdin taraw ukoll il-logos tal-klabs rispettivi illi għandna lejla l-Manchester City Supporters Club Malta u l-Official Liverpool Supporters Club Malta. Nixtieq li forsi sew Alex u sew Jason issa ituna l-aħħar aħbarijiet mill-klabs rispettivi tagħkom fidejkom ma nafx hekk min jixtieq jibda minnkom. Aħna dis-sena għamilna drive biex nżidu il-membership. Vera nħabba l-Covid u hekk restrizzjonijiet istu ma tantx iltqajna u hekk issa l-ambizzjoni tagħna nippruvaw niltaqgħu biex nagħdu l-lobbiet naraw x'jiġri fejhom u għax da jiddeterminaw daw il-lobbiet se jiġri l-qoddim u nafjektux dik it-tazzjoni tat-soħra u mbagħad minn hemm nippjanaw il-qoddim x'se jiġri u hekk. Ma naħseb l-iktar xaġa importanti li forsi nibdew niltaqgħu ta' xejn regolari iktar milli konna qabel, għax situazzjoni kif kienet daw is-senti. Mhux bħal qabel jien naf konna niltaqgħu fl-iskun birra daw l-affarijiet. Fejn hu bażat il-klab?
Sorry? Fejn huwa bbażat il-post fejn is-solt jiltaqgħu ħanejdu hekk. Kaktus qarbu ġibba, hemmhekk ibbażat. Hemmhekk aħna l-bejs tagħna. Jason minn ħatakom? Le, aħna ovvjament bħalma qal tajjeb Felix, nżid ma' ftit aħna Kristnilu kienet il-25 sena mill-klabb tagħna u kellna tista' tgħid pataflun ta' affarijiet pjanati x'nagħmlu. Bħalma kulħadd jaf id-dinja waqfet u kellna fejn inħassru anke għal-moment kien hemm fejn ipposponejna, imma il-postponement ovvjament ġiet twil għaliex das-sentej kulħadd jaf ġara. Il-membership għalkemm provajna nibqgħu nżommu aħna ovvjament nastajna dejjem kull sena norganizzaw bej wieħed jew żewġ tours fis-sena, ovvjament dik again waqafna anke fl-attivitajiet ġewwa l-klabb ma stajniex. Fil-fatt l-unika ħaġa li stajna bdejna nagħmlu li bdejna noħorġu għand in-nies aħna u morru niltaqgħu magħhom wara l-bib tad-dar biex speċi nurruhom illi ovvjament nisselettjaw xi nies li forsi anke jkunu għaddew xi minn diffikultajiet personali u morru ltqajna magħhom, jiġifieri u anke forsi tajnihom xi gifts u hekk. Kienet sentej jibsa anke mill-aspett finanzjarju għax ovvjament inti tkun għaddej galor tajjeb bran tajba f'daqqa waħda tieqaf minn kull aspett. Anke sempliċement aħna mdorrin niltaqgħu l-klabb, nagħmlu lotterija, ntellaw xi ħaġa. Ovvjament il-klabb kien magħluq, ġifieri kienet diffiċli. Issa jidher li jerġajna b'xi mod mhux iggerjajna ma qed insibu saqajna bil-mod lura, tajjeb u jidher li anke l-membri jisom qed jikkonkorru. Kif eżaġġiena ħin attività li xtieq insemmi li għadha kif għaddejna 15 ilu, kellna xorti wara ħafna taħdidiet ma' barra irnexxielna tista' tgħid nidħlu fid-dressing room ta' Jurgen Klopp, jiġifieri 15 ilu anke kienu fuq il-mezzi tax-xandir u kellna attività ġewwa l-klabb. Ġie John Esterberg li huwa il-head coach tal-goalkeepers, tajjeb, u huwa wieħed milli anke tkellimna personali u kif qalu fl-intervista kienu li tista' tgħid parti mis-selection ta' kif intażel il-goalkeeper tagħna li huwa goalkeeper mondjali tista' tgħid. U ġibnieh il-klabb u fej mar Malta u anke Għawdex fejn iltaqa' mas-supporters tagħna ħadu xi ritratti, kienet attività fejn aħna ridna nagħtu xi ħaġa lura wara dawn is-sentejn pandemija lill-membri tagħna, kienet attività kompletament b'xejn għall-membri u ġib il-familja tiegħu. Ovvjament tu pjaċir titkellem miegħu u anke s-supporters ħadu jisimgħu daqsxejn il-metodoloġija xu beda jitkellem ħafna fuq Klopp ukoll, ġifieri u tkun taf eżattament x'ikun qed isir behind the scenes, tista' tgħid, għandu affarijiet li jkunu sbieħ tismagħhom. U kienet attività tista' tgħid wara sentej suċċess il għaliex kienna sentej kif qal tajjeb Felix ovvjament imbagħtu minn din is-sitwazzjoni. Inħarsu quddiem li jekk il-bambini apart il-futbol kemm bħala dinja nerġgħu niġu lura normal biex ngħixu l-ħajja naturali tagħna, ovvjament bħala klabb li kif forsi nkunu nistgħu nerġgħu nibdew norganizzaw forsi jekk mhux dis-sena s-sena d-dieħla xi tur lura kif konna nagħmlu qabel u forsi iktar attivitajiet kemm ġewwa l-klabb u anki barra l-klabb. Mela l-aħħar domanda nitlobkom iżda tkunu naqra konċiżi għaliex il-ħin verament sew ma kienet diskussjoni interessanti u ħassejt li ma kenniex il-waqfu ħesrem. Taħsbu li dawn is-sittiem li ġejjin ser ikunu deċiżivi għall-istaġun 2021-22 ġewwa l-Ingilterra? Mingħajr l-ebda dubju naħseb li ħajkunu sittiem li ħajkunu deċiżivi għall-istaġun l-Ingilterra. Min jirbaħ naħseb jew dik il-boost psikoloġiku to get him over the line. Però nerġa' ngħidu, having said that, ikun qed fadal xebal tmur tilab mal-Wolves away, mal-Aston Villa away, l-rebel mat-Tottenham. M'għandekx garanzija l-imbilli per-każ erbaħ tilab mal-Liverpool jew Liverpool rebħu magħna ħadd erbaħ l-oħrajn kollha, għax dak kulħadd tkun qed jiġġieled għall-affarijiet tiegħu
kemm biex flus, kemm Ewropa li, kemm relegation. U kulħadd titiq l-Ingilterra. Ma tistax tgħid tmur ħatilab Malqieħ u ma jtikx logħba. Ġifieri tissieret għal kull puntu sal-aħħar. Tibqa' tissieret ma tistax tgħid jien naħseb li ħadd tkun daqsxejn deċiżiva u bus, però fl-istess ħin ġew moħħi ngħid xorta ġifieri ikun hemm lob jien naf li jkun diffiċli. Ma tistax taqtalaj. Jena naħseb li daw s-sittiem, ovvjament, hemm żewġ fixtures li huma partikolari, mod speċjali tal-lig, tal-FA Cup, ovvjament, hija clash ta' ġurnata li jiġri, ovvjament, li wieħed ħajjitlef u żgur ikun inqala. Imma tal-lig, forsi kif għad fil-bidu, dak ir-riżultat jekk jalqu City, ħajhom ikunu għamlu tarġal fuq sew illi ta' vantaġġ ma jfisser xejn għaliex ma tista' tgħid mod speċjali fil-kampjonat Ingliż li it's over. Jekk jibqa' draw, jekk tiġi draw logħba żgur illi l-kampjonat ħajibqa' miftuħ sal-aħħar. Mela, grazzi lil Alexander u lil Jason tal-programm ferm interessanti li kellna l-lum, ftaħna ħafna punti, kellna wkoll diversi interazzjonijiet mill-naħa tal-segwaċi tagħna li wkoll nixtieq nirringrazzjaw. Kif ukoll grazzi lill-sponsors tagħna illi huma Beauty Wisdom u Game Breaker. Passottu nħeġġukom biex tużaw ukoll is-servizzi tagħhom għaliex indirettament tkunu qegħdin tgħinu lilna tal-kamra sportiva wkoll. L-intervista se tirritorna l-ġimgħa d-dieħla anke jekk għalissa qegħdin naħdmu fuq it-tema tal-programm, apparti li jagħtanna programm x'nirkupraw ukoll li ser ikun wieħed minn sensiela ta' tlieta li issa ser ikollna fuq il-futbol lokali. Nittamaw li fil-ġranet li ġejjin ukoll nkun nistgħu ntukom iżjed informazzjoni fuq x'ser ikollna lesta nhar il-ħamis hekk ovvjament il-pjanijiet li għandna imorru tajjeb ħafna. Avviżi li relataw in-netwerk tagħna l din il-ġimgħa qabel xejn ħeġġeġkom biex iżżuru wkoll il-paġna l-ġdida li ftaħna fuq Instagram, il-Kamra Sportiva, kif qegħdin tarawnek fil-grafika, fejn hemmhekk jiena ser nkun qiegħed ngħaddi diversi stejjer, dawk l-istejjer il-qosra ta' 15 sekonda biex niftehmu fuq dak kollu illi ikun għaddej fejn jidħlu diversi temi sportivi li kollna għaddejjin. Barra minn hekk ukoll inħeġġukom biex iżuru l-istazzjoni uffiċjali tagħna fuq YouTube fejn hemmhekk ikollna il-kontenut viżwali kollu li noħorġu li jinkludu wkoll il-programmi kollha tas sensiela l-intervista illi ħarġna minn Jannar ta' sena li għaddiet il hawnhekk. Apparti il-solt ikollna diversi kontenut minn ħata l-korrespondenti tagħna James Side u Wayne McCallef fejn jidħol futbol internazzjonali u koll aġġornamenti fuq il-futbol lokali ma jonqsux. Nhar il-ħadd filgħodu għal ħabta ta' 9:30 jirritorna il-programm Analiżi Doppja fejn filgħodu dan qed nitkellmu fejn ser niddiskutu l-logħbiet Inter Verona mis-Serja Taljana kif ukoll il-Grand Prix tal-Awstralja tal-Formula 1 li ser ikun intemm ftit tal-ħin qabel fejn ovvjament naddu reazzjonijiet fuq dak kollu li jkun ġara f'San Siro is-Sibt u ġewwa Albert Park fl-Awstralja il-ħadd filgħodu. Mill-bqija, ovvjament l-aħbarijiet fejtlu Formula 1 ser jkunu b'mod kostanti matul it-tmiem il-ġimgħa u wkoll għandna xi ħaġa MotoGP jekk kif se jkollna l-Grand Prix tal-Amerika daqstant weekend mimli daqs bajda li nħeġġukom ukoll biex issegwu fuq il-netwerk kollu tagħna tal-Kamra Sportiva. Mill-bqija sakemm nerġgħu niltaqgħu jien Antonello Bella nidilkom grazzi talli kontu magħna llejla u nixtieqilkom il-lejl tajjeb. Saħħiet. L-intervista ġiet wasla lilkom minn Beauty Wisdom u Game Breaker.